Prim Ministru kompletament mifxul u mandu lebda soluzzjoni għal problemi veri li l-familji Maltin u Għawċin għaddejjem minnhom, tant li kompletament injora l-sfidi li kull Malti qed iħabbat wiċċu magħhom. F'diskors mimli ftaħir dwar kemm skontu il-Gvern Laburista mmexxi minnu u gvern li jisma', Robert Abela ma tal-ebda soluzzjoni għas-sitwazzjonijiet li verament qed jaffettwaw u jinkwetaw lil poplu Malti u Għawċi. Bħal-għoli tal-ħajja, in-nuqqas ta' riżorsi fil-korp tal-pulizija u l-qrati, is-sitwazzjoni diżastruża fis-settur tas-saħħa, b'diversi mediċini li jinsabu out of stock u nuqqas ta' ħaddiema fl-isptarijiet b'detriment għal pazjent. Waqt intervista li saritlu fuq ir-radju tal-Istazzjon 1, Robert Abela metta li l-isfida tal-għoli tal-ħajja isfida li qed taffettwa lil kulħadd. Iżda minkejja dan, Abela ma ta' ebda soluzzjoni. Robert Abela ma għamel ebda referenza l-iskandlu ta' din li sar bejn Gvern Laburista u Stewart fejn il-poplu Malti għadu maħa ebda ċentezmu lura mill-miljuni li nsterqu f'dawn l-aħħar 8 snin. U dan apparti li l-isptarijiet jinsabu fi stat diżastruż u ma jidher li hemm l-ebda pjan biex din is-sitwazzjoni tissolva. Issa dew ġranet minn mindu saret pressjoni mill-Partit Nazzjonalista fuq il-Kummissarju tal-Pulizija sabiex issir investigazzjoni fuq daw kollha involuti fl-akbar skandlu politiku li pajjiżna qatt kien xhieda tiegħu fl-aħħar snin. Iżda fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela minflok tar-reazzjoni tiegħu dwar x'azzjoni se jkun qed jieħu fil-konfront tal-persuni li semmew fil-qorti, infexxi attakka lil Partit Nazzjonalista għaliex qed jagħmel dmiru biex jipproteġi lil Maltin. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin twan jiġġieled qatih kontra l-ħadma fraudolenti tal-Gvern ta' Robert Abela ma' Stewart u Vitis li swiet lil poplu Malti u Għawċi mal-400 miljun euro. Robert Abela lanqas ma għamel referenza l karba li qed issir biex tinħatar inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija u lanqas kelma waħda dwar l-iskandlu tal-Bank Pilatus u l-cover-up li fih kien hemm involuti l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg fejn Abela stess ammetta li huwa kien l-avukat tal-familja ta' waħda mid-diretturi tal-Bank Pilatus Antoniella Gawci.